Il-Ministru Joe Mizzi elett fil-Parlament mit-tieni distrett elettorali li jinkludi l-Kottonera mhux komdu jieħu pożizzjoni ċara dwar jekk għandux jaqbes għal residenti tad-distrett jew għan negozjanti li jmexxu l-Università tal-Ġordaniżi. Fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet u kien mistoqsi minn Net News dwar jekk hux lest jiddefendi l-residenti rib l-Università tal-Ġordaniżi wara l-proposta tan-negozjanti li jibnu dormitorji għall-istudenti tagħhom. Il-negozjanti applikaw mal-autorità tal-ippjanar biex jibnu dormitorju imqassam fuq diversi solari fit-triq San Pawl f'Bormla minkejja li sissa l-Università tal-Ġordaniżi għadha tilqabis ftit 20 ta' studenti. Din il-proposta ġabet reazzjoni negattiva minn ta' sindki laburisti taż-żona. Iżda l-Ministru Joe Mizzi minkejja li elett mill-istess residenti qed iħossu skomdu jieħu pożizzjoni. X'in il-pożizzjoni tiegħek dwar il-proposta tal-AUM tad-dormitorji? Għandek pożizzjoni dwarha? Intax risposta diġà fil-gazzetta ġed mistoqsi u jekk tirreferi għall-gazzetta li żgur tarawha, allura hemmhekk hemm dak li jiena qed. Aktarx li l-Ministru kien qed jirreferi għal mistoqsijiet li sarulu mill-gazzetta The Malta Independent u kien kwotat li kummenta fis-sens li jinsab fiduċjuż li din l-Università se tilħaq il-miri tagħha skont il-kuntratt, xi ħaġa li żgur ma sserraħx moħħ ir-residenti. U mistoqsi mill-ġdid biex jirrepeti dak li qal il-gazzetta, il-Ministru għażel li jibqa' ma jikkommettix ruħu. Ma x'inhi jkollok tirriwerdja li fi ftit kliem? Tirriwerdja għandek mezzi biżżejjed biex tara u ripproduċi lilha. Qed tuħu l-pożizzjoni favur ir-residenti jew favur l-AUM? Ġenejlek jiena favur is-sewwa nagħmel u allura jien rispondejt. Ħu paċenzja ara u tkun taf risposta. Okay? Minnaħa tagħhom mistoqsija mill-istess gazzetta it-tmexxija tal-Università ma wiġbux dwar jekk se jagħtu każ it-tħassib ta' residenti wara l-applikazzjoni tagħhom għad-dormitorju.